Kull jum mit-tnejn sal-ħadd inaqdu magħna ċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa fid-9:30 ta' filgħodu fuq TVM. Post il-ġimgħa it-talba tar-Rużarju tkompli online fuq knisja.mt. L-għodwa tajba, insellem il-daw kollha li qed jinjaqdu magħna f'dan il-ħin għal ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Nagħtu bidu li nuru l-fidi tagħna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Illum id-9 ta' Novembru il-Knisja qed tiċċelebra il-festa tad-dedikazzjoni tal-Bażilika tal-Lateran. Sa mis-seklu 12 kienet issir din iċ-ċelebrazzjoni biex tfakkar l-anniversarju ta' meta Konstantinu bena fuq l-olja tal-Lateran propju din il-Knisja, id-dedikata lis-Salvatur, San Ġwan Battista u San Ġwan Evanġelista. Għal-bidu din il-ċelebrazzjoni kienet issir biss fil-Knisja ta' Ruma, ma bil-mod bdiet tidħol anki fi knejjes oħrajn biex tfisser l-għaqda li hemm bejn il-knejjes flimkien mal-Papa għaliex il-Katedral tal-Lateran huwa propju is-sede tal-Papa. Għalkemm aħna ħafna drabi l-Papa nassoċjawh mal-Vatikan, imma il-katedra tiegħu hija propju il-San Ġwan tal-Lateran. Għalhekk din il-festa tfakkarna propju l-imħabba tagħna lejn il-Papa u l-għaqda tagħna miegħu. Ta' kemm drabi forsi ma nagħtux każ it-tagħlim li jagħtina, ta' kemm drabi forsi iżjed lesti biex nikkritikaw milli biex naċċettaw it-tagħlim tiegħu, jew ma nagħtux każ m'għandniex imħabba biex insiru nafu dan it-tagħlim ejjew nitolbu maħfra flimkien. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għad nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt dmirijieti. ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Glorja l-Alla fl-oli ta' smewid u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja il-qattal btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, li joġbok issejjaħ il-poplu tiegħek Knisja. Għamel li l-ġemgħa miġbura f'ismek ikollha l-biża' u l-imħabba tiegħek u timxi warajk biex twassala għal ġid tas-sema li wettaq. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, intom il-bini ta' Alla, skont il-grazzja li tani Alla, jien bħal bennej għaqli, qed il-pedament, ħadd ieħor bena fuqu. Iżda wieħed għandu jara kif jibni fuqu. Pedament ieħor ħadd ma jista' jqiegħed ħlief dak li diġà tqiegħed, Ġesu Kristu. Jibni xi ħadd fuq dan il-pedament deb, fidda, ħaġar prezzjuż, injam, ħuxlif, tiben, ix-xogħol ta' kulħadd qatt jidher, il-jum qatt jurih, għax bin-nar jinkixef u n-nar iġarrab x'jiswa x-xogħol ta' kull wieħed. Ma tafux li intom tempju ta' Alla u li l-Ispirtu ta' Alla jgħammar fikom? Jekk xi ħadd jeqret it-tempju ta' Alla, Alla jeqret lilu, għax qaddis u t-tempju ta' Alla li intom. Il-kelma tal-mulej, d-duħaj lill-Alla. Salm responsorjali, tifraħ il-belt ta' Alla, flimkien tifraħ il-belt ta' Alla. Kennu qawwa u Alla għalina, għajnuna kbira sibnieh fid-dwejja, għalhekk ma nibżawx jekk l-art titried jew jiġġarfu l-muntanji f'nofs il-baħr. Flimkien tifraħ il-belt ta' Alla. Hemm xmara li s-swieqi tagħha iferħu l-belt ta' Alla, il-amara qaddisa tal-għoli. F'nofsa hemm Alla, ma titħarrikx, ejna Alla ma tbeġbix tal-għodwa. Flimkien tifraħ il-belt ta' Alla. Il-mulej tal-eżerċiti magħna, fortizza għalina Alla ta' Ġakob. Ejjew araw x'għamel Alla, il-għaġeb li jagħmel fuq l-art. Flimkien tifraħ il-belt ta' Alla. Għażilt u qaddist din id-dar, jgħid il-mulej, biex ismi jkun fiha għal dejjem. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Kien qorob l-għid tal-Lut u Ġesu tela Ġerusalem. Fit-tempju sab min qiegħed ibieħ barrin, naċ u ħamiem u min kien bil-qiegħda jsarraf il-flus. Għamel sawt bil-ħbula u keċċihom il-koll mit-tempju bin-naċ u l-barrin tagħhom. Xerret il-flus ta' dawk li kienu jsarfu u qalbilhom l-imwejjed. U bil-bejja tal-ħamjem għalilhom warbu dawn minn hawn u dar missieri tagħmluhiex suq. Id-dixxipli ftakru f'dak li kien hemm miktub. Il-ħeġġa għal darek kilitni. Imbagħad il-Lut qabdu qalulu x'sinjal turina biex qiegħed tagħmel dan. Wieġeb Ġesu għalilhom ħottu dan it-tempju u fi 3 ijiem nerġa' ntellaw. Għalhekk il-Lut qalulu dan it-tempju ħa 46 sena biex inbena u int se tellaw fi 3 ijiem. Iżda hu tkellem fuq it-tempju tal-ġisem tiegħu. Meta mbagħad qam l-imwiet id-dixxipli ftakru f'dak li kien qal u hemmnu fl-Iskrittura u fil-kliem li kien qal Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-tempju huwa il-post fejn in-nies li temmen trid tiltaqa' ma' Alla. Huwa l-post tal-preżenza tiegħu. Però barra li turi il-fidi tagħhom in-nies turi wkoll illi il-fidi hija xi ħaġa li jaqsmuha flimkien għax m'hemmx għalfejn tibni tempju jekk int se tkun waħdek. Imma t-tempju jfisser li int taqsam il-fidi tiegħek ma' oħrajn. U din insibuha mhux biss fir-reliġjon ludija, ma anki f'pajjiżna stess nafu bit-tempji li hemm fil-Ġgantija, Għawdex, f'Ħaġar Qim u f'tant postijiet oħrajn.
fejn l-antenati tagħna kienu jinġabru sabiex jitolbu, sabiex jagħtu qima tagħhom lill-Alla li kienu jemmnu fih. Anki l-poplu ludi kellu t-tempju tiegħu u hija sabiħa t-talba li kien għamel Salamun meta inawgura t-tempju ta' Ġerusalemme, fejn baqa' mistaġeb kif dan Alla li ma jesaw imkien se jiġi joqgħod f'tempju magħmul mill-id tal-bnedmin. Għaliex il-bnedmin jafu li Alla ma joqgħodx biss fit-tempju imma qiegħed kullimkien. Imma għandna bżonn sinjali tal-preżenza tiegħu. Irridu nħossu illi bħalma għandna d-djar tagħna hekk ukoll Alla għandu d-dar tiegħu fostna. Fl-Evanġelju tal-lum imma Ġesu jgħidilna jiftħilna daqsxejn tieqa ikbar mit-tempju tal-bini tal-ġebel, meta il-Lut jistaqsuh x'injal turina biex tagħmel dan it-tkeċċija mit-tempju ta' tant bejja. Ir-risposta tiegħu hija ħottu dan it-tempju u fit-tliet ijiem nerġa' nibnieh. U San Ġwan jgħidilna kien qed jirreferi għal ġisem tiegħu u tkellem fuq it-tempju tal-ġisem tiegħu. U għalhekk nistgħu ngħidu li Ġesu qiegħed jibdel it-tempju minn post għal persuna. Hija il-persuna ta' Ġesu fih illi nsibu lill-Alla u li jurina tassew minnu dan Alla. Barra minn hekk fil-qari tal-lum mill-ittra tal-San Pawli l-Korintin insibu xi ħaġa oħra li hija importanti anki għalina. Mhux biss Ġesu huwa t-tempju ta' Alla, imma kull wieħed u kull waħda minna. Ma tafux intom li intom tempju ta' Alla u li l-Ispirtu ta' Alla jgħammar fikom? Jekk xi ħadd jeqret it-tempju ta' Alla la jeqret lilu għax qaddis u t-tempju ta' Alla li intom. Ġifieri kull wieħed minna huwa tempju ta' Alla. U għalhekk importanti li nirrispettaw lil xulxin minn hawn ġej il-bażi għaliex il-Knisja tiddefendi drittijiet umani, għaliex il-bniedem huwa ġbija ta' Alla. Alla jgħammar f'kull bniedem. U mhux m'għandux eċċezzjonijiet, Alla jgħammar f'kull bniedem. Aħna l-koll ġbija ta' Alla. Allura forsi wieħed jistaqsi, allura m'hemmx importanti iżjed it-tempji? Aħna bil-Malti ħafna drabi niblu il-kelma tempju mal-Knisja, semmur il-Knisja, meta fil-fatt qegħdin ngħidu semmur it-tempju. Għaliex id-differenzi hija it-tempju huwa il-post tal-ġebel, imma il-Knisja hija aħna li nemmnu f'Alla, aħna li nemmnu f'Ġesu. Għalhekk jista' jkollok tempju mingħajr Knisja u anki Knisja mingħajr tempju. Fl-esperjenza tiegħi fil-missjoni kelli diversi komunitajiet fejn ma kellhomx tempju, però kien hemm Knisja. Għaliex? Għax kien hemm diversi nsara illi kienu jemmnu f'Ġesu u minkejja li ma kellhomx tempju xorta kienu jiltaqgħu x'imkien jew taħt siġra jew għand xi ħadd minnhom konna niltaqgħu u niċċelebraw. Però l-Knisja temmen li huwa importanti t-tempju. Tantu hekk illi din iċ-ċelebrazzjoni li qed nagħmlu llum il-Knisja tagħmilha fi 3 okkażjonijiet matul is-sena. L-ewwel darba biex tfakkarna fil-knejjes parrokjali tagħna jew fi knejjes oħrajn li huma dedikati lill-Alla. U għalhekk għandna il-ġurnata ta' meta tiġi ċelebrata il-konsagrazzjoni tat-tempju fil-parroċċi jew knejjes oħrajn. Imbagħad għandna wkoll fuq livell ieħor id-ġurnata meta l-Knisja tiddedika il-konsagrazzjoni tal-katedral ta' dijoċesi. Għaliex trid turi l-għaqda
tal-insara kollha f'dik id-djoċesi mal-isqof tagħhom. Imbagħad għandna din iċ-ċelebrazzjoni li qed nagħmlu llum it-tielet waħda li tfakkarna fir-rabta mhux biss tal-insara mal-isqof tagħhom imma tal-insara kollha mal-Papa illi qiegħed għandu din il-missjoni kif jgħid San Ignazju ta' Antiochja, il-Knisja li trid tippresidi lill-ġema kollha fl-imħabba. Din hija l-missjoni li l-Papa għandu. U għalhekk biex nikkonkludu x'nistgħu nitalmu minn din il-festa tal-lum. Nixtieq insemmi 3 punti żgħar. L-ewwel nett, jekk irridu nsibu lil Alla, irridu nfittxu l-Ġesu, għax hu li jurina tassew min hu Alla. It-tieni, biex insibu lil Alla m'hemmx għalfejn immorru l-bogħod, infittxuh ġewwa fina, għax aħna tempju ta' Alla. Alla jinsab fina. Din hija l-esperjenza kbira li kellu Sant'Ugustin. Meta qed fittixtek f'ħafna postijiet u m'għandu ngħidx li int tinsab daqshekk qrib tiegħi ġew fija. Aħna importanti li nsibuh lil Alla ġew fina. It-tielet ħaġa li għandha x'taqsam iżjed mal-festa tal-lum hija kemm huwa importanti li aħna inkollna din ir-rabta ta' mħabba u rispett lejn il-Papa. Bħalma jitlob ħafna drabi niftakru fih fit-talb tagħna. Però mhux bit-talb biss. Jeħtieġ li aħna bħala nsara nsegwu it-talim li jagħtina. Kemm hija ħaġa kera li aħna bħala nsara ma nkunux nafu it-talim tal-Papa. Inkunu nafu fuq ħafna affarijiet oħrajn, imbagħad meta niġu biex nitkellmu fuq id-diskorsi jew l-enċikliċi tal-Papa ma nafuhomx. Forsi veru xi wħud huma diffiċli, però żgur li ma nistgħux ngħidu din il-ħaġa għal Papa Franġisku. Rajnija mill-eżempju tal-ġimgħa li għaddiet, id-diskorsi tiegħu illi ġew aċċettati mhux biss mill-insara imma anki minn Musulmin u nies oħrajn. Għalhekk nitolbuh il-mulej illum għall-Papa u nitolbuh sabiex jgħin lilna nfittxu li nsegwu u nfittxu li nkunu nafu aħjar it-talim tiegħu. Ħuti eżis aħna nfakru l-jum ta' dedikazzjoni tal-Bażilika tal-Lateran, ir-ras u l-om tal-knejjes kollha tad-dinja, nressu quddiem Alla l-missier dawn it-talbiet tagħna. Għall-Papa u l-isfijiet biex fi spirtu ta' għaqda jaħdmu ħalli daw kollha li jemmnu fi Kristu jinġabru f'merħla waħda taħt traj wieħed. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-mexxejja tad-dinja sabiex ħabirku ħalli l-bnedmin kollha jkunu ħielsa li jistqarru l-fidi tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-membri batuti tal-komunità nisranija biex isibu fiha appoġġ u għajnuna fil-bżonnijiet tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll sabiex bl-imġiba qadisa ta' ħajjitna il-Knisja tidher dejjem aktar sabiħa u bla teba'. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa u Alla it-talb li qed nagħmlulek u għamel li l-Knisja mxerda fid-dinja kollha tibqa' sħiħa fl-istqarrija tal-fidi u fl-imħabba. Bi Kristu Sidna. Amen.
jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla, il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta tagħna u għamel li kull min jiġi hawn jitolbok jikseb il-qawwa tas-sagramenti u jseħħu x-xewqat tiegħu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien inroddulek ħajr. Inti jogħġbok tagħmmar fid-dar tat-talb fejn tqasmilna bidejk miftuħa id-doni tiegħek u qatt ma tonqosna l-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex int tagħmel minna it-tempju tal-Ispirtu Santu, tempju jogħġbok, kollu dija ta' ħajja qaddisa. Bil-ħidma tiegħek bla qiegħda int tqaddes il-Knisja tiegħek l-Arusa ta' Kristu imxebħa ma' bini li jidher biex issebbaħħa fis-sema bħala ferħana ta' kotra bla qies ta' wlied. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħru kuntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Ossanna fil-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej fis-sem mulej, ossanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, int lajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bagħti ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tali dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tali dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxarret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Nroddulek ħajra xogħġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Dana Charles, mal-Isqof Joseph Letjenu, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-apposti l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa flimkien nitolbu l-istess talba li Ġesu għallimna s-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tiebu l-ħinna tiegħek il-paċi fi żmienna
biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek is-saltna l-qawwa l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-slim tiegħi la tħaresx lejn dnubiet iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu laqda li intrid fiha int li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi. ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu Ġesu l-ħaruf Talla li jneħħi dnubiet tad-dinja fejn jindawk mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissuqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iż-żejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla intrid li l-Knisja tiegħek hawn fl-art narawha bħala s-sinjal ta' Ġerusalem tas-sema. Nitolbuk biex bis-saħħa ta' dan is-sagrament int tagħmel minna t-tempju tal-grazzja tiegħek u ddaħħalna fl-amara tal-glorja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Alla tagħna sma' talb tagħna
eħlesejna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbieħ kollha speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Sidraw li kontemplaw l-ewwel misterju tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li int fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi salt nagħtek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. خبزنا ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħat jelina, iddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloppalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloppalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloppalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloppalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloppalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloppalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloppalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloppalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloppalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloppalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma, uri li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun iben tiegħek bħalna. U Ġesu aħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misterju tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li int fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi salt nagħtek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, indaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloppalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloppalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloppalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloppalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloppalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloppalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirka inti fost in-nisa
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, uri l-inti jomna li jisma talb tagħna Ġesu twilet għalina rid ikun iben tiegħek bħalna. U Ġesu aħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misterjum tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minwaħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iżżeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, uri l-inti jomna li jisma talb tagħna, dak li twilet għalina rid ikun iben tiegħek bħalna. U Ġesu aħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misterju tal-glorja, meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missierna li int fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minwaħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżżeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, uri l-inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna, dak li twilet għalina rid ikun iben tiegħek bħalna. U Ġesu aħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irweħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misterju tal-glorja meta Sitna Marija ġiet inkurunata reġina tas-sema u tal-art. Missierna li jint fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobż ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik lilek ingħajdu, għaliex aħna t-turufnati u liet Eva. Lilek nittniedu, aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wiet ta' dmoħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o Pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, l-lum mod speċjali niftakru fih f'din il-ġurnata tad-dedikazzjoni tal-Lateran. Missierna li jint fis-smiwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-semek da fl-art. ħobsna kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-Knisja Missjonarja. Missierna li jint fis-smiwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-semek da fl-art. ħobsna kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom. Jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xebbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midimbin. Itlob għalina.
Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba'. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża dejjem Verġni Marija nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-ħtajja tas-sema, idfa bil-qawwa Talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerraw fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba l-San Giuseppe. Slimalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Dilek Alla fdalek li libnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għatina l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Bastian Martri, itlob għalina. San Turrokku, itlob għalina. San Paul Missirna, itlob għalina. San Populju, itlob għalina. San George Preka, itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem għaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu,
Imbirek id-dem aziz tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirka il-kbira Malla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni uomo. Imbirek San Giuseppe arus kastismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.